Il-Qorti tal-Appell konfermat is-sentenza ta' umur il-ħabs fil-konfront ta' Michael Emanuel mill-Kosta tal-Lavorju li nstab ħatif ġuri li qatel l-eks sieħba tiegħu Marija Lourdes Aġus. U appella mis-sentenza x'baqa' jinsisti li ma kienx hu li qatel lil Aġus f'Settembru tal-2018. Marija Lourdes Aġus kienet instabet mejta fid-dar tagħha f'Raħal Ġdid u l-awtopsja kienet ikkonkludiet li ġiet fgata. F'Lulju tas-sena l-oħra l-ġurati kienu sabu lil Emanuel ħati u ġie kundannat għal umru l-ħabs. Il-Qorti tal-Appell Kriminali kienet warbet l-appell anke fuq il-bażi tax-xhieda li ta' tabib Mario Xerri li qal li qabel ma ġiet fugata il-vittma ngħatat daqqa b'oġġetti bes. Il-Qorti tal-Appell konfermat is-sentenza ta' 30 sena ħabs għal Mahi Esso Said li qatel Eġizzjan fil-Marsa. Il-każ imur lura għal Lulju tal-2022 u f'Marzu tas-sena li għaddiet Esso Said ammetta li qatel lill-vittma u aktar tard kien ikkundannat għal 30 sena priġunerija. Madankollu huwa appella mis-sentenza fejn argumenta li l-qtil ma kienx wieħed mhux iġustifikat. Il-Qorti tal-Appell preseduta mill-Prim Imħallef Market Kuti flimkien mal-imħalfin Giovanni Grixti u Edwina Grima rrifjutantlu l-appell minħabba li baqa' jagħti lill-vittma anke meta beda jipprova jaħrab. Andreas Heinz, Ġermaniż ta' 49 sena ġie kundannat li xhur ħabs sospiżi waqt li ftitira ħareġ il-parti tiegħu u għamel lawrina fuq is-sit. U kien abbord titira tal-KM Malta Airlines minn Berlin lejn Malta fil-lejl ta' bejn il-31 ta' Marzu u l-1 ta' April. Fil-qorti ntqal kif l-imputat kien aggressiv fil-konfront tal-ekwipaġġ u ma bdiex l-ordnijiet mogħtija lilu fosthom biex jilbes iċ-ċirturin ta' sigurtà. Intqal ukoll li kif appena niżel mill-ajruplan u tieħed lejn l-isptar Mater Dei wara li beda jagħmel atti mhux normali fil-karozza tal-pulizija sforzi li kien taħt l-effett tax-xorb. Fil-qorti huwa ammetta għall-akkużi li nġabu kontrih u ġie kkundannat sentenza ta' ħabs sospiża għal sentejn. Tlieta Albaniżi ngħataw il-ħelsien mill-arrest wara li allegatament ħebbew għal Albaniż ieħor fuq il-għajn il-każ seħħ flight meta l-allegat vittma mir-rapport fl-assa tal-istess lokal u allega li kien involut fi ġlieda ma' 4 persuni u tieħed l-isptar fejn ġie ċertifikat li sofra ġrieħi gravi. Il-vittma allega li kien hemm 4 persuna voluta fil-ġlieda li iżda ma tresqitx fil-qorti minħabba li ma kkaġuna l-ebda ġrieħi fuq il-vittma. Il-Maġistrat Joseph Gatt laqa it-talba l-ħelsien mill-arrest ta' 3 imputati b'diversi kundizzjonijiet fuq depożitu ta' 1,000 euro garanzija personali ta' 3,000 euro.